Nexia BT, kumpanija li taħdem fil-qasam finanzjarju, ikkonfermat li l-kumpanija eGrant reġistrata l-Panama hija kumpanija tagħha u qatt m'għamlet negozju u qatt ma bidlet l-idejn. Brian Tonna, parti mit-tmexxija ta' Nexia BT, konferma dan mal-Malta Today bil-gazzetta ta' nhar ta' Ħadd tirrapporta fil-faċċata Nexia Boss, I own eGrant. Brian Tonna qal hekk mal-Malta Today. Għamilta ċara ħafna diġà li eGrant li nxtrat mid-ditta tiegħi f'Lulju tal-2013 hija kumpanija fuq l-iskaffa Shelf Company li hija disponibbli biex tkun akkwistata minn xi klijent. Laqgħet kellha u lanqas għandha klijenti bħala benefiċjarji tagħha u qatt ma kienet attiva għal Tonna għal mistoqsija tal-Malta Today. Saħansitra dan kien ikkonfermat f'dokument ta' Mossack Fonseca li kien ippubblikat fl-istess gazzetta. B'mod dirett u f'ċerti okkażjonijiet anka diretti, fl-aħħar xhur kienu diversi drabi li l-Partit Nazzjonalista, partikolarment il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, ipprova jimplika li din il-kumpanija seta' kellha rabta mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-Prim Ministru mhux biss ċaħad dan, iżda fil-Parlament qal lil Simon Busuttil biex jekk għandu jgħid xi ħaġa jaqbad u jgħidha għaliex hu m'għandu xejn fuq il-kuxjenza. Saħansitra sfida simili għamilha lil Busuttil il-ħamis li għadda u Busuttil ma laqaħiex. U nerġa' nisfidah il-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk irid jimplika lili b'xi mod jew ieħor illi jien tiegħi hija xi kumpanija fil-Panama, iġib prova waħda ta' dan kollu. Iġib prova waħda ta' dan kollu. Iġib għax mhux sew illi nużaw mhux biss il-privileġġ parlamentari imma d-dinja pubblika biex inħammġu. U jien mhux lest illi nħalli r-reputazzjoni tiegħi titħammex naħseb qajt wisq sieket fuq din il-kwistjoni mhux ħanħalli l-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' jaġixxi b'dan il-mod irresponsabbli. Brabta mal-Panama, Simon Busuttil għamel biżibilju tal-legazzjonijiet fejn xi fatti iżżejnu bl-aġġettivi. Tant illi bħalissa tjaffaċċja numru ta' libelli fil-qorti. Din il-ġimgħa stess ma kienx kapaċi jtella provi fil-qorti fil-libell li fetaħlu ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u biex ma jixxedx inħeba wara l-legalizmi. B'reazzjoni għall-aħbar tal-Malta Today, il-Partit Laburista qal illi l-Partit Nazzjonalista qed juża politika ta' gideb ma' poplu li ma jafdaħx għaliex jinsab id-disprat bis-suċċess li qed jikseb il-pajjiż. Busuttil huwa l-iktar politiku gidieb fl-istorja ta' Malta. Il-poplu ma jridx u mhuwiex se jreġġa' lura l-arloġġ għal żmien Busuttil u l-Gvern tal-PN, temm jgħid il-Partit Laburista.